Il-Youth Services Malta fiħdan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsin Soċjali, l-FSWS, u l-Aġenzija Żgħażagħ ingħaqdu flimkien biex jiċċelebraw il-Jum Dinji għall-abiltajiet taż-żgħażagħ. L-attività kellha lan li tippromuovi l-ħidma li qed issir miż-żewġ organizzazzjonijiet filwaqt li tevalwa l-effetti tal-edukazzjoni formali u informali. Skont in-Nazzjonijiet Uniti lan ta' dan il-jum huwa li tiġi ċelebrata l-importanza strateġika li żgħażagħ jiksbu ħiliet għall-impjieg u xogħol deċenti. Iż-żewġ għaqdiet għandhom diversi inizjattivi mirati lejn żgħażagħ li ġejjin minn sfondi differenti u bekk ingħaqdu biex jiċċelebraw din il-ħidma li qed issir minnhom it-tnejn. Jamie Attard Biancardi li huwa żagħżugħ li attendi l-Aġenzija Żgħażagħ spjega li fost l-attivitajiet li attenda lihom kien hemm attivitajiet li permezz tagħhom seta' jesprimi aħjar l-opinjonijiet tiegħu. Team building activities revolving in how we can improve our communities with using recycled materials and constructing from these materials. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon laqab sodisfazzjon din il-kollaborazzjoni bejn dawn iż-żewġ entitajiet u spjega li l-Gvern se jkompli jinvesti fiż-żgħażagħ għax wara kollox dawn mhumiex biss il-futur ta' pajjiżna iżda wkoll il-preżent. Attività bħalhom turi il-kooperazzjoni bħala naħdmu bħala amministrazzjoni turi wkoll l-importanza taż-żgħażagħ tagħna. Iżda tagħna mhumiex l-adulti tagħna huma parti wkoll integra mis-soċjetà tal-lum. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti qal li quddiem l-isfida globali li qed tiffaċċja d-dinja bħalissa, il-Gvern se jibqa' jisma' liż-żgħażagħ biex jibqgħu jkunu minn ta' quddiem nett fid-deċiżjonijiet li jittieħdu. Rajna diversi attivitajiet ta' team building, mock interview, etc. li daw ovvjament se jagħtu iktar saħħa liż-żgħażagħ biex jiffaċċjaw id-dinja mbarra. Il-Jum Dinji tal-Abbiltajiet taż-żgħażagħ fil-15 ta' Lulju ta' kull sena ilu jiġi ċelebrat mill-2014 b'inizjattiva tan-Nazzjonijiet Uniti.